Niftehem u b'temiża. Hekk instema' jgħid rappreżentant għall-kumpanija legali kien tkun tikkawkili aktar kmieni dan ix-xahar inqabdu filmati jitkellmu ma' ġurnalisti Franċiżi li kienu qed jindagaw dwar l-iskema tal-beħ tal-passaporti. Fil-filmat li issa ġim xandar minn stazzjon Russu fuq l-internet, ir-rappreżentant jinstema' jitkellem dwar applikazzjonijiet li jkunu ġew miċħuda u jgħid li hu jżomm relazzjoni tajba u qatt ma jgħid lill-Ministru li jkun ħa deċiżjoni ħażina. Minister, you've done a bad job or you made a mistake. Iktar minn hekk, ir-rappreżentant jgħid dak li jagħmel meta jkun hemm applikazzjoni miċħuda. U jgħidilhom li b'aktar informazzjoni tingħata stampa aktar ċara, għax kultant ma jagħtuhx raġuni għalfejn tkun ġiet miċħuda l-applikazzjoni għall-passaport Malti. Imbagħad jekk hemm żuħ meta jsemmi xi affarijiet, tgħinu jkun jaf x'informazzjoni għandu jissottometti biex jirribatt id-deċiżjoni. They can't tell me what reason. They can wink when I suggest certain things. F'parti oħra tal-filmat kif kien żvera Net News meta għamel it-traduzzjoni mill-Franċiż għall-Malti, l-istess rappreżentant jinstema' jgħid li għandhom boardroom kbira li jużawha biex jagħmlu dawk li hu jsejħilhom passport parties. Intant ftit sigħat minn mindu ħareġ il-filmat fuq il-medja soċjali, il-kumpanija kien tkun tikkawki kellha liċenzja tagħha sospiża. Iżda l-gvern innifsu ma waqqafx l-iskema u l-beħ tal-passaporti għadu għaddej sal-lum. Il-filmat tal-Franċiżi kompli waqqa l-argumenti li għamlu diversi membri tal-gvern, inkluż Giulia Farrugia Portelli u Owen Bornici, u jikkonferma li din mixejn għall-iskema ta' beħ tal-passaporti. U l-iskema hija mimlija loopholes għal-min irid akkosta kollox jakkwista passaport Malti l-aqwa li għandu l-flus. Intant ftit tassijat qabel ma ħareġ dan il-filmat, ħarġet parti oħra mill-filmat li turi lill-imprenditur Luke Catcuti fejn jinstema' jgħid li tkellem għall-Ministru Chris Cardona biex jirranġalu ħalli jingħata parti mill-bajja ta' San Giorgio, allegazzjoni serja oħra fuq Ministru ieħor tal-Gvern.